Bonġu, Sinjuri, u merħba għal-polza tal-għażla tal-raba sena primarja għal-bniet. Ħanibdew din it-trasmissjoni billi Father Mark fl-assenza ta' Father Charles ħanibdew bit-talba u mbagħad nispjegalkom l-andament ta' din il-polza. Father Mark. Tal-Missieru, tal-Ibben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Hekk il-qari tal-lum jippreżentalna lil Pawlu u lil Sila, tnejn mill-ewwel apostli li mhumiex minn dawk it-tnax li kienu magħżulin minn Ġesu u li kienu miegħu il-ħin kollu, illi qegħdin isibu id-diffikultà biex ixandru lil Ġesu. Jeħlu l-ħabs minħabba li qegħdin ixandru lil Ġesu. Hekk imma fil-mument li qegħdin magħluqin ifaħru lill-Alla u hemmhekk jinfataħ il-bieb tal-ħabs. U tpoġġi qudiemna din is-sitwazzjoni fejn f'mumenti ta' diffikultà jekk aħna niggranfaw ma' Alla xorta jixħet il-barka tiegħu fuqna. Hekk kien nitolbu lil Mulej ħalli nibqgħu dejjem narfu din il-barka illi jixħet fuqna ta' kuljum. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulni titint kif is-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma naflu minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Fl-isem tal-Missieru, tal-Ibben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Grazzi, Father Mark. Mela ħantikom ftit andament tal-polza tal-lum. Mela llum ħajjieħdu sem l-applikanti bniet li applikaw għall-ewwel għar-raba' sena primarja. Nitlob ir-reġija itella il-grafika jekk jogħġbu. F'Novembru ħarġu ir-regolamenti u hemmhekk kellkom il-figura u l-postijiet disponibbli għar-raba' sena primarja. Immedjatament wara ilqajna l-applikazzjonijiet tal-ewwel kriterju, mela kif qed taraw fil-grafika dawn huma n-naħa ta' fuq, kellna applikazzjoni minn applikanta illi fl-iskola fejn taħdem l-impjegata m'hemmx post, allura titqies bħala kriterju 1G u hemmhekk dawk tal-1G minħabba li il-postijiet li għandna fil-raba' sena primarja huma l-iskola ta' St. Monica Gżira, allura jiġu reġistrati. Kenna wkoll żewġ applikazzjonijiet minn aħwa li ħuthom diġà qegħdin Santa Monica Gżira. Mela hemmhekk għandna 3 applikanti li huma diġà irreġistrati. Fil-polza tal-lum għandna set ta' tewmin fejn hemmhekk irridu nżommu riservat post biex jekk waħda mit-tewmin titla' tiġbed lill-oħta magħha, allura nirriservaw jew okkupati għandna 4 postijiet. Fir-regolamenti li ħarġu f'Novembru kellna ppubblikati li hemm 24 post. Post minnhom inqaleb għall-applikanta serious case, għall-applikanta tal-azil u innaqsu mill-24 jiġu 23 u naqsu l-4 postijiet li huma okkupati u riservati, allura nispiċċaw b'19 il-post. Il-fattur li għandna skola waħda li għandha il-postijiet ifisser illi min ħajjuħu sehem fil-polza tal-lum u jiġi fl-ewwel 19 il-post ħajjimxu u jieħdu posthom fl-iskola Santa Monica Gżira. Dawn l-ewwel 19 li ħajjitilgħu illum ħajjirċievu email minn għandna fil-ġranet li ġejjin fejn ikollhom ir-reġistrazzjoni għal Santa Monica Gżira. Min jiġi minn 19 il fuq jibqa' skont ir-ranking order li ħajġib fil-polza tal-lum bħala waiting, allura jekk ikonna xi ħadd illi diġà irreġistrat Santa Monica Gżira illi jbiddel femtu u jirritorna il-post, aħna inkomplu naħdmu u naslu għandkom bir-rank order number li ħaġġibu fil-polza tal-lum. Ġifieri hemmhekk għandna llum 56 applikant li ħajjieħdu sem. L-ewwel 19 kif spjegajt ħajjiġu rreġistrati fl-iskola ta' Santa Monica Gżira. Fil-ġranet li ġejjin jirċievu email bir-reġistrazzjoni fiha jkollkom ukoll il-waiting list biex jekk tridu tħallu xi waiting list
għal xi skejjel oħra illi bħalissa m'għandhomx postijiet imma jekk jitlaq xi ħadd mill-grupp li qiegħed fil-Year 3 bħalissa ma jitlax fil-Year 4, hemmhekk ikonna l-post jafżaw lilna l-iskejjel u hemmhekk nofruhom lilkom skont ir-ranking li tġibu. L-reġija nitlobhom jiffukaw fuq l-urna ħalli nitfgħu il-polots. Qegħdin taraw il-kaxxa tinfetaħ ħalli nitfgħu il-polots fl-urna, jibdew iduru ntellaw 12, naqrawhom wieħed wieħed, ma' kull 12 jerġgħu jinqraw l-aħħar 12 il-polza li tkun telat sakemm naslu fl-aħħar. Aktar tard bejn illum u għada jitlaq ir-riżultat fuq il-website hemmhekk tistgħu tidħlu knisja.mt fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja u ssibu ir-riżultat u taraw ir-ranking li t-tifla tagħkom ħaġġib fil-polza tal-lum. Mela nibdew billi intellaw l-ewwel polot. M4650 Krista Anfuso. M4650 Krista Anfuso. M5871 Maraja Xiberras. M4719 Laura Kuxkiri. M4409 Sophie Fenek. M5226 Marina Angela Borg. M4988 Nora Magro. M6006 Erin Mansfield. M5326 Lucy Zammit Kalleja. Għanda huwa qiegħed japplika għal Kinder 2. M3531 Geordi Obaseki. M5001 Faith Buġeja. Għanda oħta qiegħda tapplika għal Year 4. M5964 Hailey Buġeja għanda oħta qiegħda tapplika għal Kinder għal Year 4. M5299 Kelly Gatt. Mela ħanerġgħu naqraw l-aħħar 12 il-polza li tellajna. Il-numru 1 M4650 Krista Anfuso. 2 M5871 Maraja Xiberras. 3 M4719 Laura Kuxkiri. 4 M4409 Sophie Fenek. 5 M5226 Marina Angela Borg. 6 M4988 Nora Magro. 7 M6006 Erin Mansfield. 8 M5326 Lucy Zammit Kalleja. 9 M3531 Jordi Obaseki. 10 M5001 Faith Buġeja. 11 M5964 Hailey Buġeja. 12 M5299 Kelly Gatt. Inkomplu ntellaw il-polza. M5618 Maja Malija. M4755 Lara Borch.
M3038 Martina Xkembri għandha oħta qiegħda tapplika għal Kinder 2. M4477 Julia Fenek. M3064 Nia Psajla. M4781 Aurora Bruno Bonacci. M5180 Martina Aquilina. M5764 Ivy Bonello Fenek. M3733 Giulia Grace Camilleri Portelli. M5320 Rebecca Borch għandha huwa qiegħed japplika għal Form 1. M4430 Ella Marie Mejla Grixti. M4851 Krista Abela. Ekka nerġaw naqraw l-aħħar 12 il-polza li tellajna, numru 13 M5618 Mija Mallija, 14 M4755 Lara Borch, 15 M3038 Martina Xkembri, 16 M4477 Giulia Fenek, 17 M3064 Nia Psajla, 18 M4781 Aurora Bruno Bonacci, 19 M5180 Martina Aquilina, 20 M5764 Ivy Bonello Fenek, 21 M3733 Giulia Grace Camilleri Portelli, 22 M5320 Rebecca Borge, 23 M4430 Ella Marie Mejla Grixti, 24 M4851 Krista Abela. Nkomplu ntellaw il-polots. M4473 Emilia Hetherli. M5677 Ella Gauci għandha oħta qiegħda tapplika għal Kinder 2. M5194 Flair Borg Gio. M3790 Martina Psajla għandha huwa qiegħed japplika għal Year 1. M3881 Mia Zammid Gravino. M5588 Giulia Grek għandha oħta qiegħda tapplika għal Kinder 2. M4306 Eli Karwana għandha huwa qiegħed japplika għal Year 1. M4513 Lara Dalli għandha huwa qiegħed japplika għal Year 1. M3959 Sara Elise Spiteri għandha oħta li għandha huwa qiegħed japplika għal Form 1. M4230 Quinn Farrugia. M5443 Emma Nicole Lija għandha huwa qiegħed japplika għal Kinder 1. M4715 Maraja Camilleri għandha huwa qiegħed japplika għal Year 1. Ħanerġgħu naqraw l-aħħar 12 il-polza li tellajna, numru 25 M4473 Emilia Heitilli,
26 M5677 Ella Gauci, 27 M5194 Flair Borg Gigo, 28 M3790 Martina Psajla, 29 M3881 Mia Zammi Gravino, 30 M5588 Julia Grek, 31 M4306 Eli Karwana, 32 M4513 Lara Dalli, 33 M3959 Sarah Elise Piteri, 34 M4230 Quinn Farrugia, 35 M5443 Emma Nicolia, 36 M4715 Mariah Camilleri. M3678 Amy Chantar għandha oħta qiegħda tapplika għal Kinder 2. M4608 Eliza Azzoppardi. M5467 Jade Attart. M4969 Giulia Bonnici. M5227 Marta Azzoppardi għandha huwa qiegħed japplika għal Form 1. M3546 Eliza Buttigieg. M4922 Eliza Attart għandha huwa qiegħed japplika għal Form 1. M5178 Shelby N. Pisani. M4632 Elise Gatt. M4822 Jade Pisani. M5975 Emma Kuxkiri Bartolo. M5857 Jezlenia Farrugia. Ħanerġgħu intellaw l-aħħar 12 polza. Numru 37 M3678 Amy Chantar, 38 M4608 Elisa Azzoppardi, 39 M5467 Jade Attard, 40 M4969 Giulia Bonnici, 41 M5227 Marta Azzoppardi, 42 M3546 Eliza Buttigieg, 43 M4922 Eliza Attard, 44 M5178 Shelby N. Pisani, 45 M4632 Elise Gatt, 46 M4822 Jade Pisani, 47 M5975 Emma Kuxkiri Bartolo, 48 M5857 Jezlenia Farrugia. Komplu ntellaw il-polots. M3016 Shayel Grek. M3236 Amy Farrugia għandha huwa qiegħed japplika għal Form 1. M5763 Jaziel Karwana. M3552 Anna Attard. M5193 Chloe Schembri. M3168 Emily Marmaram. M5310 Chiara Kakija De Giovanni. Għandha oħta qiegħda tapplika għal Form 1. M3493 Eliza Ayucia Zaruk. Ħanerġgħu naqraw daw l-aħħar polozzi tellajna. Numru 49
M3016 Shael Grek, 50 M3236 Amy Farrugia, 51 M5763 Jaziel Karwana, 52 M3552 Anna Attard, 53 M5193 Chloe Kimbri, 54 M3168 Emily Marmara, 55 M5310 Chiara Kakia De Giovanni, 56 M3493 Elissa Awkcha Zaruk. Daw kienu l-applikanti u l-polots li kenna. Wasalna fit-tmiem ta' din il-polza, sinjuri, kif rajtu polza qasira minħabba l-ammont ta' applikanti li kenna 56 applikanta, telaw kollha għandhom recorder number. Fil-bidu qatt li żammejna post riservat għal waħda mill-applikanti għax kellna set ta' tewmin, kif stajtu segwu rajtu illi it-tewmin it-tnejn telaw qabel it-19 il-post li kont semmejt li għandna bżonn. Allura dak il-post li żammejna riservat għal daw l-aħwa jitpoġġa fuq il-mejda u għalhekk l-ewwel 20 li telaw illum ħajjingħataw post ġewwa l-iskola St. Monica Gżira, ħajirċievu email minn għandna fil-ġranet li ġejjin bir-reġistrazzjoni, kolkom id-dettalji kollha fuq l-email li tirċievu, kif tistgħu tkomplu r-reġistrazzjoni tagħkom online u jekk tixtiequ tħallu waiting list fl-iskejjer li m'għandhomx postijiet vakanti tistgħu tagħmlu dan ukoll, però ovvjament irid jitlaq xi ħadd mill-istudenti li tilajn fis-raba sena sekonda primarja biex aħna jkollna l-postijiet u naslu għandkom bil-waiting list. Jekk intom kuntenti bl-iskola li ħadd jieħdu, m'għandkomx għalfejn tħallu il-waiting list. Nagħlaq din it-trasmissjoni billi nirringrazzja in-nies li għandi miegħi, nibda mit-tim tal-admissions li naħdmu ħinijiet twal bħalissa non-stop. Nirringrazzja l-Annaliz Vella li qiegħda fuq in-naħa tal-MNTI, il-Dejmien Abela li kien qed itella għajda warlurna u l-Dajan Merċi għal qiegħda tirċievi il-telefonati tagħkom minnaħa barra minn dal-istudio. Nirringrazzja wkoll il-Father Mark illi dejjem insibuh ta' spalla u nirrikorru għandu biex jiġitina daqqatajn waqt il-polot u r-reġistrazzjonijiet ukoll, l-notar Dr. Robert Akulina li għal sen oħra reġoġbu ikun magħna għal dawn il-polot reġistrazzjonijiet, grazzi. Is-Sur Gejtu Farrugia u s-Sinjura Amelia Kalleja ma stawx taraw qed tagħmel l-inputting bħalissa, żewġ minn nies oħra li dejjem nirrikorru għandhom u dejjem insibuhom biex jgħinuna waqt dan iż-żmien daqshekk folta lina l-admissions. Nirringrazzja wkoll il-tim tal-Wimedia li reġgħu ospitawna l sen oħra f'dan l-istudio, in-nies tas-segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija u n-nies mill-Kurja tal-Arċisqof li jgħinuna meta jkollna bżonn l-għajnuniet tagħhom. Nirringrazzja l kulħadd u nawguralkom ġurnata tajba.